kull rappreżentant fil-Parlament minn barra li jrid josserva l-liġi għandu l-obbligu li jonora t-titlu ta' onorabbli. Kien b'dan il-mod li fetaħ id-diskors tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech l-4 wara nofsinhar fil-Parlament fejn saħaq li l-ogħla istituzzjoni ta' pajjiżna u l-pajjiż jixirqolhom ferm aħjar mill-Ministru tal-Governanza Tajba li għandna llum, b'referenza għal Edward Zammit Lewis. Kif jista' jkun il-Ministru tal-Ġustizzja, il-Ministru tal-Gvern, il-Ministru tal-Governanza Tajba jiġi mikxuf illi waqt il-qadi ta' dmirietu fl-istess żmien illi huwa allura jaqdi id-dmir tiegħu lejn il-poplu ikun qiegħed jikkomunika b'mod intimu ma' allegat kriminali. Dan għal Bernard Grech żgur li mhux aġir ta' governanza tajba, waqt li fakkar kif il-membri tal-Gvern qed jinsistu li jibqgħu jiddefendu l-indefensibbli. Tibqgħu taħbu u tibqgħu tinħbew. U tibqgħu tiddefendu lil xulxin. U jiena nsaqsi, imma għaliex? Bernard Grech qal li deputati tal-Gvern qed jonqsu lil poplu fil-ferneżija biex jibqgħu jiddefendu l-interessi personali tagħhom u biex jibqgħu jiddefendu l-aktar proġetti skandalużi li qatrajna f'pajjiżna. U llum jew għada anke intkom se jkollkom tagħtu rendikont lil poplu Malti u Awċi kollu. Bernard Grech qal li minn barra dan Edward Zammit Lewis suppost li qed jiddefendi l-ħtiġijiet ta' dawk li jiġu bżonn is-servizzi tal-ġustizzja f'pajjiżna, imma anke hawn il-Ministru responsabbli qed ifalli. Semma kif il-proċeduri fil-qrati tagħna idumu 8 darbit aktar minn dik li l-medja fl-Unjoni Ewropea. Sitwazzjoni li la hija aċċettabbli għaċ-ċittadin u lanqas għall-ġudikatura u l-ħaddiema tal-qrati. Kollha irrabjati għalik, Ministru. Kollha irrabjati għalik. Munzelli ta' dokumenti, munzelli ta' karti u jgħidulek m'għandniex biżżejjed staff, m'għandniex biżżejjed riżorsi, ma nistgħux inlaħqu. Bernard Grech qal li l-membri tal-Gvern fil-waqt li qed iħallu lin-nies ibatu jibqgħu joħorġu għonhom għal Konrad Mizzi u jħalluh jiddisprezza lill-poplu Malti kollu. X'jaf fuq kull wieħed u waħda minnkom, Konrad Mizzi. Min xiex qegħdin tibżaw li jikxef Konrad Mizzi. X'jaf fuq il-Prim Ministru Konrad Mizzi. X'jaf fuq l-ex Prim Ministru Konrad Mizzi. Huwa staqsa jekk il-Kummissarju tal-Pulizija hux liberu li jieħu il-passi meħtieġa. Wara li kellna kummissarju wieħed, 2, 3 li sirna nafu li kienu qegħdin jieħdu l-istruzzjonijiet minn Kastilja. Nispera li llum m'għandniex kummissarju tal-Pulizija li għadu b'xi mod qiegħed jiġi kkontrollat. Bernard Grech qal li huwa jippretendi li l-Kummissarju jieħu deċiżjonijiet meħtieġa illum qabel għada filwaqt li baqa' jinsisti li l-Gvern isib il-kuraġġ li jikkundanna lill-eks Ministru Konrad Mizzi għal dak li jagħmel f'isem il-Gvern fis-snin li għaddew.